Jekk il-Ministru Konrad Mizzi ħass illi huwa inaċċettabbli li s-Sur Żammit jinħatar mal-Enemalta pakkett ta' 60,000 euro fis-sena, għaliex ma jħoss illi huwa inaċċettabbli wkoll illi l-istess mara tiegħu tibqa' s'issajla sentejn fuq kuntratt ta' 13,000 fix-xahar mit-taxxi tal-poplu. L-ixxu hawnhekk mhijiex l-ammont tal-paga, huwa lok illi persuna li insertat mara ta' Ministru tingħata dak il-post jien ngħid l-ewwel ħaġa titkejjel bir-riżultati. Fuq ir-riżultati tas-Sinjura Mizzi hemm kull dritt li ssir kritika. Il-Gvern ma jkunx infurmat x'ikun qed jiġri fir-rigward ta' persuna għax nirrispettaw il-privatezza. Mhux qed ngħidu li sar xi ħaġa ħażina. He was engaged mhux bħala impjegat imma bħala consultancy service. U kien involut essentially fl-audit department f'dak li għandu x'aqsam ma' serq ta' dawl u essentially l-Enemalta għamlet ukoll li tengageja bħalma tengageja ħafna nies u ħafna servizzi oħrajn.